Ninsabu biss 9 tiem qabel il-bidu uffiċjali tal-istaġun tas-sajf u għalkemm is-sħana it-tamen tagħha huwa mistenni li Ġunju jkompli joffri aktar temp instabbli. F'dawn il-jumejn fil-fatt qed ikun imbassar li possibilment traxxa xi ftit tax-xita biex imbagħad minn il-ġimgħa jibdew jiem sħaħ xemxin b'temperaturi li mistennija jitilgħu sa 32 grad Celsius. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed ibassar il-possibilità tax-xita nhar l-Erbgħa u l-Ħamis biex imbagħad nhar il-ġimgħa jkollna temp li fil-maġġor parti tiegħu se jkun xemxi bi ftit sħab. Imbagħad mis-sibt lem jidher li temp se jibqa' kuljum xemxi. Bl-ogħla temperatura sa 3 se titla' 32 grad Celsius u l-inqas temperatura li se tinżel fil-għaxija se tkun 20 grad Celsius nhar is-sibt. Minkejja li fil-jumejn fejn possibilment tagħmel ix-xita ftit li xejn se naraw ix-xemx, l-indiċi UV xorta waħda se jkun għoli tant li se jitla' għal 10. Fil-ġurnata wara l-indiċi UV se jkun qed ivarja bejn 8 u 9. Ir-riħ mhux se jkun kiefer għal dawn il-jiem tant li ma jidhirx li għandu jonfoħ iktar minn forza 3 bid-direzzjoni ta' riħ li se tkun qed varja sew.